L-anzjani kollha li jgħixu fi djar residenzjali madwar Malta jistgħu għall-ewwel darba jwasslu b'mod dirett is-suġġerimenti jew l-ilmenti lill-awtoritajiet. Dan f'sensiela ta' laqgħat ta' konsultazzjoni li beda jagħmel is-Segretarja Parlamentari għall-Anzjanità Attiva fl-40 residenza li għandu l-Gvern f'diversi bliet u Rħula Maltin. L-ewwel laqgħa li saret fid-dar tal-anzjani ta' Bormla tmexxiet mis-Segretarju Parlamentari Anthony Agius De Celis innifsu flimkien mal-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità l-Standards Matthew Vella u l-Kap Eżekuttiv tad-Dipartiment tal-Anzjanità Attiva Dr. Renzo De Gabriele. One News attenda l din l-ewwel laqgħa li matula l-anzjani tkellmu b'mod miftuħ dwar is-servizzi li qed jingħataw fosthom l-ikel u s-servizz ta' kura offrut mill-ħaddiema. Bosta qalu li qed jiġu trattati tajjeb u oħrajn għamlu diversi suġġerimenti biex is-servizz ikompli jitjieb. Mela sinjura l-fatt li ġie segretarju parlamentari u poġġa fuq mejda jisma' it-tajjeb, jisma' l-ħadin, jisma' l-problemi. Dik l-aħjar ħaġa hu. Dik l-aħjar ħaġa tisma' t-tajjeb u tisma' l-ħażin ukoll biex il-ħażin jippruvaw nirranġawh. I'm satisfied. Ma nistix ingerge mhux 100%. Imma on the whole, I'm very sad. I'm satisfied. L-ewwel nettaw neħdu 3 platti filgħodu, 3 platti flaxija, barra li qajmuna u jituratte wara l-ofsinar, moqdim kollu. Jien ma jonqosni xejn. Nirringrazzja l-Alla li qiegħataw u batni hawn. L-ewwel nett niffaħħar ħafna il-carers għax veru jieħdu ħsiebna, plus il-management kollu li jieħdu ħsiebna. Sinjura, forsi kif tarek l-ikel l-indafa? L-indafa veru ndaf ħafna hawnhekk. Le, mhux kollox ħażin, no. Biss l-importanti li jkollok in-nies li jieħdu ħsiebek. They're nice and gentle with you. Qed tifhimni dik very important. Imdawwar ma' bosta anzjani, is-Segretarju Parlamentari Anthony Agius De Celis sostna kif dawn il-laqgħat għandhom lan li jassiguraw li l-flus li l-Gvern qed jinvesti f'dan is-settur iwasslu għal servizz tal-ogħla livell brisq l-anzjani residenti f'dawn id-djar. Għaliex aħna jippurtana li l-anzjani fil-homes jgħixu bi kwalità ta' ħajja għolja. Qegħdin nofqu flus tajba bħala gvern u rridu in return servizz tajjeb lill-anzjani tagħna. Aħna maħniex ħanaċċettaw li wara nofqu daw il-flus tajba l-anzjani tagħna ma jiġux trattati sew. U allura bdejna proċess ta' konsultazzjoni mal-anzjani infushom biex naraw fl-aħħar mill-aħħar dak li qegħdin nippruvaw nagħmlu aħna bħala gvern u qal min jixtieq jgħaddi suġġerimenti tiegħu b'mod immedjat jista' jagħmel dan fuq in-numru 2549 43 45. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.